ma' Quentin Sherry. Kleina! Quentin, grazie tal-li għacċetajt l-istedin għal-VIP lunch. Kif inti? Mux ħazin, kif intom? All right, jina t-nħogos ħafna li jgħet għonek. U l-ewel ħagġa ħanajd l-ek biex ta' zell-istarter il-main course u d-desert. Għax di l-loba sempliċi. Ġibni f-post fejn hop ħafna xin zaqqen hobba, ġifiri. Naf. Issa ovvjament di l-loba vera sempliċi, inti t-rispondi l-mistoqsijiet kollha li għandi hawnhekk għax jekk tista' tagħmel pass. Però jekk tagħmel pass fuq xi waħda naqsu jew l-starter jew l-makers jew d-deżert u jinna flinti tħobb ħafna l-ġelat. Jiġri ħass nibda bil-ġelat. Sajf u xiet wanħu ġelat kuljum, ġifieri. Ma nafx titilu konti qed Londra kienet xi Minor Street tarani qed dej bil-ġelat jien. Insomma ma ta' ġarżu lejk imma. Mhux ħaġa normali. Ma jiena ġelat kun nipprova kważi kuljum. X'tippreferi ejja. Mela. Mushroom and garlic. All right, let's start it. Jojobni. Main course, naħseb ħan konna għad tradizjonali, taħn hu l-ribaj. All right, ribaj tajjeb. U ovvjament. Deżert ma' mxaz, la ġelat zgurdik. Ġelat bla dubju. Mela dik hija dak huwa r-regal tiegħek jekk tirrispondi kollox. Mela ħan nibdew bil-mistoqsijiet mal-ewwel. Titkun skiet issa. Bil-forsi m'għandekx ħasla. Mela l-ewwel mistoqsija li kitbu fuq il-Facebook tagħna meta ħan għadna li ħalli tkun inti magħna. Temmen fid-destin, temmen li hemm destin miktub għalik jew tagħmlu inti. Memmen li hemm destin, però xorta waħda li ħajtek tagħmilha inti, jiġifieri jiena nemmen ħafna li jekk tkun negattiv mela ħadd ixbed lejk negattività, jekk tkun pożittiv. Hemm ċans iktar li tixbed affarijiet pożittivi lejk. Mill-banda l-oħra jista' jagħtilka siva li su. Tkun forsi xorti tajba. Jew xorti tajba u xorti ħażina teżisti ġifieri dik il-ftit lak. Kulħadd ikollu daqs kemm ma jkollux xi ħadd li kollu f'jien ċirkustanzi ħżiena ġifieri. Eħel hemmhekk xi ftit bid-destin. Mela hemm bid-destin, mela. Xi beżżak l-aktar fil-ħajja. Xi beżżan l-aktar fil-ħajja. Mhux ix tibżek. Ejja ngħidu jbeżżan il-falliment tajjeb, però minkejja li jbeżżani jekk tiġi ċirkustanza ħażina bħal kulħadd, jiġifieri kulħadd ikollu l-ups and downs. Jiena persuna li niġġilida, jiġifieri I come back over it. Tħossok li inti fighter. Kulħadd bħal kulħadd ikollok dik il-biża, ma niddejjaqx li I get a challenge in front of me. Tajjeb. Mela di saqsew iktar minn persona waħda allura bil-fors kellin daħħala. Ġieli ħabbejt l-imħabba kif inhi fil-ħajja ta' Quentin. Di żewġ nisa saqsew inna fil-fatt. Eħe, sejt li wara minn hu. Ġieli ħabbejt mela hemm naħseb li hija xi ħaġa sabiħa ħafna li tkun tħobb u tkun maħbub naħseb huwa it is an ultimate huwa xi ħaġa ekkolja fil-ħajja. Taħseb imma li għall-irġiel forsi iżjed diffiċli jammettu li jħobbu forsi n-nies iktar. Ara jiena persona naqa riservati, ġifiri, iktar mill-li nistki hemm ċirkustanzi fejn nistki. F'kwistjoni ta' relazzjoni mhux ħanejdek li nistki, imma hemm ikollok riservi, ġifiri raġel li sebgħu forsi naqa iktar diffiċli. Hemm inti t-tip li tajt li love you pereżempju, jekk jew hija. Indum naqra, ġifieri biex ngħidha, indum. Imma meta tgħidha tħossa. Meta ngħidha nkun għax vera nħossa. Timmaġinak tiżewweġ qiegħda fil-pjanijiet tiegħek jew ma taħsibx fuqha. Jekk tgħid li issa fil-pjanijiet tiegħi le, jiġifieri imma nimmaġinani iva li niżewweġ u li jkolli familja ġi. Tajjeb, forret, mela fil-pjanijiet hemm ukoll iż-żwieġ. Tinkwetax nistieq negattiċ. Tajjeb, bla dubju, le jiena ma nibdix nippreparar issa. Mela, l-isba' preżentatriċi mara għalik, mini, l-isba' preżentatriċi mara Maltija lik. L-isba' preżentatriċi mara. Mini. Efim, li jemmen prezentaturi zvjet, niprofa naħseb naqra dan il-mistoqsijiet. Naħseb għafax li mumiex, għawaj, jazel wahda li tajt dik vera prezentatriċi. Toġobni jek ġitni f'moħħi issa Mirej il-Bonello. Arreċ, Mirej. Nispera mux ġitni jarani Pier. Pier jarana, Pier, imma Pier ħaj uħgostu li mara sabiħa Mirej ħafna mela. Xi ħaġa li kieku għandek il-poter tbiddel f'pajjiżna xi tkunek? Xi ħaġa li forsi dejjek. Xi kultant taf li kieku jkolli nbiddel il-mentalità ta' persuni li jkaxkru, ġifieri dawk it-tip ta' nies u għej issa tgħaddi dik it-tip ta' telqa li ddejjaqni, jien persuna jkollu għaddejwek, ġifieri xi ħadd li b'xi mod jew ieħor jipprova joħodha bil-kwiet u bil-kalma u forsi xi kultant anke iżomm il-ħadd ieħor lura. Dejjaqni ħafna dik. Orrejt, issa, fil-fatt kon ħalli morru għal-poplu, issa, ma t-taxsa. Mux kussjoni ta' poti għalli t-ibdela, ta' ġverit, kirrit ikollok nara. Ma kiko nista' nibdela. Maġija di kirrit ikollok. Maġija, mux poti. Mil-poter, mela, taħsa fil-poplu Malti, bħala poplu religjus iż-żejjet, taħsbu li t-tħolwis fil-
jiddependi il-ġenerazzjoni, ġveri jiena naħseb li maħniex religjużi żejjed, imma fil-verità ninfluenzaw ħafna ruħna minn reliġjon. Ġiġifieri, ġveri naħseb li nippruvaw nagħtu wis l-impressjoni li b'xi mod jew ieħor nippruvaw nimxu mad-direzzjoni tal-Knisja jew meta fil-verità minn wara dar kulħadd nagħmlu bil-kontra. Ġifieri xi kultant nagħmlu għaddiera r-reliġjon, mhux għax vera aħna reliġjużi. Fil-verità aħna reliġjon tal-passu, ġifieri. Nibdlu għawis il-twemmin tagħna, m'hemm fejn duru magħha. All right, mela, mistoqsija oħra, programm li qiegħed fl-iskeda ta' TVM bħalissa. L-żgur ma timmaġinakx tippreżenta b'xejn. Ara żgur 100% ġrat li m'elux il-programm ta' Norma TVM. Jiena filgħodu biex inqum tkun diffiċli ħafna, ġifieri xorta nqum kmin, ġifieri xorta ma' sitta sitta. Ma' nafx inqum qudiem il-kamera. Imma li nqum, ġifieri kont mistieden ma' Norma tela provata evitali l-ħaġa. Imma mbagħad naħseb programm li ma naħsibx illi nippreżenta għalkemm fis-settur tagħna never say never il-programm ta' wara l-offsinari. Ġifieri magazine shows u hekk ġifieri ma naħsibx li huwa L-aħħar mistoqsija ħalli nagħmilha malajr tixtieq tkun taf il-futur tiegħek. Ikun jiġi xi ħadd jgħidlek ħalli ngħidlek se jiġri. Ara, hekk tgħidlek ngħidlek le, imma ġieri jiġi ħsieb ngħid min jaf xajġri għadi jew min jaf xajġri. Fil-verità ngħid le, imma jekk vera tafasni jekk tiġi l-opportunità b'xi mod naħseb naħodha. Mela, skada l-ħin u eżatt eżatt irrispondejt il-mistoqsijiet kollha li għażin naħna. Aħna kol kollox. Ħalli l-starter il-makers u d-deserta bil-fatt nixtieq nirringrazzja lil Roma Restaurant ta' li ovvjament tagħna dan ir-regal jien nixtieq apparti jekk nawguralek għal din l-iskeda. Qed tagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna, jien ovvjament kun l-uffiċċju insegwu l-programm tagħkom. Ovvjament nirringrazzja aktar li aċċettajt l-istedina tal-VIP lunch. Proset lilkom tal-programm jiena narakom mhux kulnar ta' żied, però meta narakom nżommru rilassat għax tintaqgħu ħafna nies illi normalment nintaqgħu fuq ix-xogħol hawnhekk kont aktar il-ħajja tagħna, ġifieri. Issa jien ħakkom li hawnhekk miegħek u sibtek f'dejrajn tajjeb. Tajjeb, tajjeb. Grazzi. Grazzi. Thanks.